Id-dikjarazzjoni ta' Bernard Grech il-ħadd filgħodu dwar kif iż-żgħażagħ huma aljenati bil-White Paper li tirregola liġijiet dwar l-użu responsabbli tal-kannabis saret għax hija dik il-linja li tawh id-deputati tar-Repubblika fil-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt kliem Bernard Grech huwa l-istess bħal ta' Kevin Kassar, ħaten Beppe Fenekadami u attivist kbir tal-grupp tad-deputat Jason Azzopardi u l-eks segretarju privat ta' Ostingat Manuel Delija. Il-kannabis hija l-aħħar tattika tal-aljenazzjoni tal-Partit Laburista kiteb Kevin Kassar. Ftit jiem wara rrepeta warah Bernard Grech li qal iż-żgħażagħ ġew aljenati b'din il-White Paper. Robert Abela prova juża dil-kwistjoni tal-kannabis biex min għalih jaljena u rnexxielu ta' wkoll sa ċertu punt għaliex is-servej tal-ħadd li għadda wera illi żgħażagħ anke resqu aktar li Partit Laburista. Kliem Bernard Grech nisser kritika qawwija u ħafna ddikjaraw kif hu disrispett lejn iż-żgħażagħ meta taħseb li l-għażla elettorali ibiss fuq hekk. Iżda bħalu jaħsibha Kevin Kassar li qal il-kannabis hija strument użata mill-Istat biex terreq l-imħuħ taċ-ċittadini fl-irrelevanza. Sallum Bernard Grech qatt m'għandux opinjoni fuq is-suġġett bl-iskuża li tikkonsulta, iżda osservaturi politiċi jsostnu li dak li qed jipprova jagħmel hu biss kalkolu elettorali, tant li diskorsu dwar ir-rabta bejn il-kannabis u s-sondaġġi jikxfu għal kollox dwar x'inhuma l-konsiderazzjonijiet tiegħu.